l-istazzjoni popolari ħafna magħkom it-telespettaturi fil-programm tagħna Madagascar id-dinja tal-Annimali hija din iddedikata lill-klieb. U llum se nitkellmu dwar breed verament majestuża verament sabiħa dwar l-Alaskan Malamute. Grazzi ħafna Dennis li jerġgħet magħna din il-ġimgħa b'aktar informazzjoni dwar razzes differenti u nirringrazzja wkoll lil Ryan Farrugia li joġbu ġibilna dan il-meraviglja ta' kelb li għandna magħna llum. Kif inti Dennis llum? Nsellim lek lilek u telespettaturi ta' dan il-programm u speċjalment min jkun qed jara din is-sezzjoni tal-klib. Eżatt. Nirringrazzja wkoll il-Ryan Farrugia li joġbu jġibilna dan il-kelb kif qed inti meraviglja kelb sabiħ ħafna. Sa ftit ta' xhur ilu għadu kemm ħabes tinxow ukoll ġifieri. Dan għamel anke ftit ta' żmien barra fejn ikkompeta u mar tajjeb ħafna. Ġifieri kelb li qegħdin naraw hawnhekk huwa kelb sabiħ ħafna, kelb eżatt kif tgħidlek il-breed standard. Mela biex nitkellmu fuq l-Alaskan Malamute, l-Alaskan Malamute huwa kelb li huwa kelb kbir ħafna, ġifieri jibda minn 35 kilos, jitla anke sa 50 kilos bħala weight, ġifieri kelb ta' ġifieri jrid ħafna ikel ukoll. Apparti minn hekk ġifieri huwa kelb ta' bejn 25 u 28 inch, ġifieri meta qegħdin ngħidu nkejluh minn shoulder blade. Ġifieri hawn min jgħidlek u li għandi wieħed ikbar ħafna, ma dak huwa size l-ideali tal-breed standard. Ġifieri ħansibu klieb li huma ikbar ħafna minn dan il-kelb u ħansibu klieb li huma anka iżgħar, però l-ideali jkun bejn 25 sa 28 inch. Il-kelb l-Alaskan Malamute hemm records li kien sa 2000 u 3000 sena ilu li kien jeżisti anka mal-bniedem. Meta l-bniedem evolva biex beda jmur ġa Nordic area, ġifieri aħna nsemmuhom il-Malamutes, ġifieri dawk in-nies tal-Alaska, dawk li naraw dik il-ħaġa tonda, ġifieri jgħixu ġo fija, kien ikollhom dawn il-klieb biex bekk kienu jgħabbu u jġorru dawk l-importanti biex jgħixu għal dak il-xhur twala tax-xitwa ġifieri. Huma working dogs ukoll. Huma working dogs, qed tifhem. U kienu jġorru ħafna ikel, ġifieri bħal kelb tal-ġimgħa l-oħra, appost tal-qajthom fejn xulxin. U minni ħallatom anka ma' xulxin, ma' l-Malamute huwa magħmul ħafna ikbar mill-Siberian Husky. Huwa kelb itqal, ġifieri daqsxejn iżjed slow meta qiegħed jiġbed is-sledging dogs, ġifieri meta qegħdin jagħmlu dawk it-tliela huma magħmulin għat-tliela u biex iġorru affarijiet li huma light, mentri il-Malamute ħajġorr weight ħafna ikbar milli ġorr il-Husky. Ġifieri dawn magħmulin bħal Husky wkoll li jkunu bħala grupp. Kapaċi jaddattaw ruħhom ma' kelb ieħor ma' annimali oħrajn. Hawnhekk hawn forsi tendenza ngħidu isma' dak għax forsi għax jikdem u għax dawn l-affarijiet. Jekk inti ħaddieħ is-socializing tajjeb minn meta jkun żgħir, ħaddieħ l-eżerċizzju, ġifieri laqajtu ma' n-nies, laqajtu ma' annimali oħra, ħriġtu barra, tajtu l-ħin tiegħu u inti qed tiggrumjah frekwenti, ġifieri mhux ħanjaħdu darba f'xar għanti l-groomer u daqshekk. Importanti li aħna jkollna l-għodda tagħna bħal mara jkollha l-makeup tagħha, għandha l-brush tagħha, l-istess tmur għanti l-hairdresser. Il-kelb hija l-istess ħaġa. Importanti li ħajkollok fetne tajjeb u brush tajba biex il-coat tiegħu għandu coat oħxon ħafna u li u jkun daqsxejn żejtni, għandek ix-xara tiegħu tibda bejn 2.5 sa 5 cm ġifier twila. Tinsix li dan il-kelb magħmul għal kesħa qawwija, ġifieri jinżel sa minus 60 degrees, mhux bħal ħanitfa' xi kelb ieħor, ġifieri Rottweiler jifla għal kesħa, ma mhux sa nħallat Rottweiler mal-Alaskan Malamute meta hemm temperatura baxxa. Rottweiler alright, 5 degrees Celsius, mhijiex daqshekk gravi għalih, zero mhix gravi għalih u minus 5, ma mbagħad meta ħamru temperatura minus 20, minus 30, minus 50. Għammek dan il-kelb kapaċi għaddatta, tannotaw ġifiri kapaċi jħaffer, ħaj sib jgħamil ħofra tiegħu, ħaj jitkebbeb, jisubeb buxu u jorqod fija ġifiri mussad id-dejja daqshekk. Kif qegħdin ngħidu ġifiri il-kelb jħobb jħaffer, ġifiri jekk aħna ħnitilquh ta' xi ġnien jew ta' xi għalqa u ħnagħmlu l-fens. Importanti li l-fens mhux ġas nagħmluh sal-ħamrija u ħanitilqu hammek u nitilqu għax il-kelb kapaċi jħaffer ħofra u jgħaddi minna, nassigurak li f'inqas minn ftit minuti żgħar il-kelb ikun ġa ħariġlek il-barra sakemm inti wasalt għall-karozza. Ġifieri kapaċi jħaffer malajr u joħroġ.
Din Malta ma tantx insibuha, però barra minn Malta dik hija xi ħaġa importanti li meta ħajjagħmel il-friends ħajjinżel madwar bit jew żewġ piedi l-isfel biex żgur ma jħuġux il-kelb. L-isfel ħalli l-kelb żgur ma jgħaddilux. Għax kapaċi jħaffer malajr, tinsix li meta jkun ġas snow importanti għak għandu bżonn iħaffer għal xi ħaġa jew oħra l-kelb ħajjagħmilha. Għandu ġifieri kif qegħdin taraw għandu saqajju ħoxnin ħafna. Ġifieri meta ħajħaffer kapaċi jħaffer ta' malajr. Għandu saqajja kbar għal sempliċement raġuni li dawn kelb li magħmul għan Nordic area, ġifieri għal biex jimxi fuq snow u s-silġ. Għaliex, jekk ħajkollu saqajja żgħira dan ħiżlu iżjed malajr u iżjed faċli. Tinsix li l-kelb dan mhux kelb magħmul biex jimxi waħdu, magħmul biex jintrama u jimxi ma' ħafna klieb oħra li ħajġorru wejt kbir u għal tul ta' ħina. Allura dawna importanti ġifieri li għandhom dik is-saqajn ħoxnin għandhom il-pads kbar miksijin kollha suf minħabba t-temperatura kiesħa. Immaġina aħna mmurru kieku b'kalzetti u żarbun normali jgħidu jkollok il-frosting fuq subajk u jaqgħulek. Dal-kelb m'għandek għal fejn tlibbislu xejn, l-għandek bżonn tagħmilhom vażellina ma saqajhom kapaċi joqgħod f'dak is-snow għal tul ta' xhur mhux sigħat. Incredibli. Mbagħad l-istess ħaġa wkoll meta tkun temperatura għolja jiflaħ għalija. Eżattament, dan huwa l-istess fas-Sciberras. Jinħaski ġifieri kelb li adatta ħafna. Kif għedna l-ġimgħa l-oħra, Malta tvarja temperatura bejn 40 grad, bejn wieħed bejn is-sajf u x-xitwa, però dik in-naħa tan-Nordik hemmhekk itvarjalek anke 100 grad, ġifieri tinżillek sa minus 40 u minus 50 u mbagħad titlalek it-temperatura ta' 40 grad fix-xemx, fix-xitwa, fis-sajf. Ġifieri dawna l-klib kapaċi jaddattaw. Ġifieri, all right, aħna ngħidu l-aħjar li għandu bżonn temperatura kiesħa. Importanti li meta qiegħed f'Malta, x'għandna klib minnhom u għandna ħafna minnhom ukoll. Importanti. Popolari Malta hawnhekk. Popolari ħafna, ġifieri ħassib nsibu ħafna, ġifieri hekk morru fil-kennel clubs ġifieri għandna records mhux ħażin, anke meta nkunu qegħdin nikkompetu mhux oġġett li kelb ħassib wieħed biss, ġifieri ħansibu numru mhux ħażin. Però li ħajxxobjaw huma l-ftit, però għandna ħafna iżjed f'Malta. Ġifieri sfortunatament irrid ngħidha din li meta nkunu ħnibbridjaw rajin joqgħod attent ħafna, ġifieri u anke ftit oħra li joqgħdu attenti, però noqgħdu attenti meta nibbridjaw. L-ewwel net niċċekkjaw li għandhom il-hip dysplasia tajba, niċċekkjaw li għandhom il-health tagħhom tajba li ma jirtux ċertu treads li għal-mod tal-kelma ħaj jispiċċaw ħażin fuq l-offsprings tagħhom. Għax imbagħad ħajbatu x'jispiċċaw, jispiċċaw barra fit-triq jinġabru mill-animal welfare għad prova ssibilhom home u hija diffiċli biex jsibilhom home għax hija kelb kbir, kelb li ħajwaqqalek is-suf, mhux kulħadd li ħajaċċetta dak it-tip ta' kelb. Ġifieri importanti li ħanaraw x'ħanibbridjaw xi ħaġa tajba biex nibbridjaw u noħolqu xi ħaġa tajba. Ġifieri għall-mod tal-kelma ħaniċċekkjaw il-hip dysplasia u hemmka elbow dysplasia u t-temperament tagħhom. Temperament tagħhom huwa importanti, hija qiegħda miktuba anke fil-breed standard. Però jekk inti minn meta ta' żgħira ħaddieħ dak is-socializing ħadd tlaqgħu ma' nies ma' tfal. Għalkemm qed naqbdu dal-argument. Qed jgħidli rajin li l-Eskimos hemmhekk dawn jużawhom anke bħala babysitter li ħajkunu joqgħdu attenti għal dawn it-tfal u anke ħajsaħluhom magħhom. Għax hekk rajin. Li tkun hekk xi ħaġa intu wkoll. Tajjeb rajin, nistaqsik kont interessanti li qed tgħidilna dwar dan. Però x'ġelek li jkollok din il-razza partikolari? Fem l-ewwel darba li kont rajthom niftakar fuq film ta' kemm daw it-tip ta' klib, imma kienu Sciberras Huskies. Imbagħad tfal speċi ħabib tiegħi jitlu x'inhu huma. Qalli Sciberras Huskies, qalli però qalli jekk tgħid qalli nurik bħal speċi razza oħra qalli daqsxejn ikbar, iktar muskulu fihom ħafna muscles iktar. U kif rajthom mill-ewwel, ġifieri hija kif attinti qabel hija huma klib eleganti. Ġifieri anke l-kowt tagħhom, l-smart li huma smart, ġifieri waħda minn dak ir-raġunijiet. Però mbagħad kif kont ġifieri tlajt barra minn Malta wkoll biex nara xi klieb u hekk ukoll, u kif bdejt nintaqa' magħhom anke l-karattru tagħhom kienu ġobni ħafna wkoll. X'tip ta' karattru għandhom? Hemm karattri differenti, jien għandi sitta minnhom, ġifieri kollha karattri differenti. Star kif tista' tara huwa kelb kalm ħafna ma' kulħadd, ġifieri anke meta mmorru barra minn Malta bih. Anka ġo restoranzu hekk, ġifieri jibqgħu deħlin,
inti jekol bil-kwiet u żdar joqgħod hemm bil-qiegħda u hekk m'għandek xejn. Però mbagħad eżempju għandek ix titfal tiegħu huma daqsxejn ħajper iż-żejġ jew ixbħol mami jiġifieri. Imma kollha karattru kollha karattru ħelu jiġifieri. Huma rashom daqsxejn jibsa mhux ħażin. Jiġifieri meta jgħidulek le, jiġifieri hekk ħajkun eżempju l-bot minnek u ħatajjatlu. Jekk ħajfettillu li jiġi ħajġi, jekk ifettillu li mhux ħajġi m'għandek xans li ħaġġi. Jiġifieri anka sempliċement mur tihom xi pinno li hawn xi ħaġa, hemm ċertu minnhom websu rashom jelqulek ħalqhom hekk u ma tiftħu b'xejn. Għax kif tista' taħseb għandhom il-ġos huma b'saħħithom ħafna wkoll. Inkredibbli, verament hekk kelb majestuż kif taraw eleganti. Jiġbidlek għajnek mill-ewlu xi. Viva, eżattament. Però għavolja kelb huwa kbir biex ngħidu hekk, kif qed tgħid inti għandhom karattru verament ħelu sabiex kbir tajjeb għall-familja, tajjeb għall-tfal, u fatti semmejt ukoll li jieħdu ħsieb it-tfal huma stess. Eżatt, però jiena xorta meta jkolli l-puppies, ovvjament inqatta' ħafna ħin magħhom. Allura nkun naf il-karattru tagħhom individwali. Allora, eżempju, jekk xi ħadd jiġi jgħid l-isma' jiena appartament għandi, pa' speċi nipprova nsiblu dak il-kelb li jimmeċċja mal-familja tiegħu. Għal-lifestyle. Mal-lifestyle tiegħu. Mela maintenance, ċip ta' maintenance għandhom? Maintenance li għandhom irridu l-exercise tista' tgħid kuljum. Jiena ġifieri x'hemm xi xita, irrid noħroġhom li nies draw dik ir-rutina li anke toilet ma jagħmlux ġewwa. U għalkemm għandhom ġifieri biċċa kbira fej jiġru hekk Dennis kif qal għandhom il-fensijiet kollha importanti li jkunu magħluqin sew kif qal Dennis anke tagħmluhom il-konkos u biex tkun sejf għandi som ġebel hekk oħxon u qiegħed imdawwar kollu mal-fens għax jiġifieri anke minn taħt il-gate jirnexxilhom jgħaddulek. Tiskanta jista' toqba' żgħira hekk u jirnexxilhom jgħaddu xorta. Għax huma vera tarhom kbar, però ħafna minnhom huwa kowt. Jifiri minn taħt u bakelt normal. Jekk anka forsi il-kamera minn jaqbad anka il-widna tijaw, itnaraw li il-widna kull ma hija ġifiri xi ħaġa irqiqa, però il-ħxuna tal-kot huwa enormi u xek. Hija importanti għall-ħajja tagħhom għal xi xi huma magħmulin biex tiflaħ dak il-60 grad taħt iż-żiru mhux qed ngħidu ċajta, ġifieri huma body warmer tajjeb ġifieri u dan. Preċis, l-ispunt li ħadd inti biex wieħed irrealizza veru il-kowt li għandhom mill-widna, mill-widna. Mill-widna ġifieri anke l-widna torik il-kowt kemm hu folt u xek, eżatt. Kemm huwa folti, tifhem? Ġifieri kif qegħdin naraw star huwa grumja tajjeb, ġifieri m'għandu l-ebda dead coat. Dead hair bħala grooming xirikedi. L-importanti li tibraxxjah ta' kuljum. Ta' kuljum. Kuljum titibraxxjah, ġifieri kważi anke ħatejx ġa appartament ġa dar u ma tiġix tara ħafna suf fid-dar, importanti li tibraxxjah anke darb tiegħi kuljum. Għax inkella ħajwaqqalek ħafna tinsiex li aħna fid-dar ħanżommu temperatura medja ta' 25 grad u xejn biex aħna nżommu l-body temperature tagħna, però għall-kelb hija sħuna għalija u xejn. Allura ġifieri importanti li juha jkollu a good ventilation. Importanti li fi żminijiet tas-sajf jkollu a good economy draft tal-arja mixja jew inkellek ħatala. Importanti li jkollu air conditioning tajjeb, ġifieri toqgħu temperatura tiegħu ħafna. Kif qegħdin naraw anke forsi mir-ritratti li forsi naraw, id-demp tal-malamjut huwa differenti minn tal-Siberian Husky. Siberian Husky kif għedna meta jkun qiegħed jiġri jżommu dritt madaru, jew inkella meta jkun relax anke jaqa' l-isfel. Mentri meta jkollok il-malamjut u jkun qiegħed alert u qiegħed jaħdem, id-demp iżommu fuq daru. Ġifieri dik hija xi ħaġa differenti. Differenti. Għalkemm ħanaraw għall-mod tal-kemm għandek is-size differenti. Anka l-widna kif inhi qiegħda, hekk naraw tas-Siberian Husky il-widna qiegħda viċin xulxin. Jifiri l-iskall tijaw hija idjaq, mentri tal-malamjut hija ħafna hija iżjatusa minn tal-Siberian Husky. Anka l-għajnejn, il-xejp tagħhom minn tal-malamjut hija ferm iżgħar minn tal-Siberian Husky. U jkunu dejjem qatt ma jkunu bluni, u xejk. Eżatt, dejjem kannella. Dejjem kannella skuri. Ix-xejd jista' jkunu bħal tal-Siberian Husky, ġifieri jista' jkun ċar, jista' jkun gris u jista' jkun anke skur iżjed minn dan, jista' jkun anke sa isfed fuq daru. Dak huma diversi kuluri wkoll, eżempju jien għandi s-suwed ukoll li Malta m'hawnx bħalhom malamjuts. Siberian Husky sawx, però malamjuts m'hawnx. Kull ma għandi kelli tnej, waħed minnhom sfortunatament
ħalli jena dis-sena li huwa qed niġi t-tifel ta' da u għandi tifla tiegħu wkoll issa ġifieri sewda bl-abjed li huma sbieħ ħafna l-iswed u l-abjed huwa kulur li jispikkaw. Jagħmlu ktar kontrast. Importanti li jkollhom dak li mnieħer huwa iswed u hemm raġuni għaliex li jkunu suwed. Peress li fin-Nordik hemmhekk ix-xemx tkun qawwija, għalkemm Malta tkun qawwija u dik is-sħana, hemmhekk għandek ir-reflection tal-abjad tax-xemx. Allura jkollok dik is-sunburn fuq l-imnieħer. Importanti dawk li jkunu suwed. U anka kif qegħdin taraw, il-libs tiegħu ta' mal-ħalq ikunu skuri wkoll. Issa x-xemx tkun qawwija ħafna, forsi minn mar jiskija barra taraw jilbsu dak nuċċarijiet kbar jgħattu kullum kien. Għalkemm tkun dik il-temperatura għalkemm baxxa, però xorta taħraqlek il-ġilda tiegħek. Għax iktar tkun qrib ix-xemx, peress tkun iktar flowering wiċin ix-xemx. U għandek dak ir-reflection tal-art abjad max-xemx u jirrifletti u hemmhekk jaħraqlek ħafna. Kif qegħdin naraw, il-kelb huwa daqsxejn ġifieri. Il-kelb dan mhux wieħed mill-kbar nett, ġifieri għandna naraw ħafna kbar minnu. Però huwa large breed dog, importanti li l-ideni taraħ ipoġġihom waħdu dejjem iżommhom dritti, ġifieri dik għandu construction tajba, u mhux jiftħuhom l-għaxra u għaxra l-poż, dik hija xi ħaġa importanti ħafna. U kif qegħdin naraw fuq wara għalkemm għandu l-koxox kbar ħafna, però m'għandhomx ħafna angulations u għaliex. Meta jkunu qegħdin jiġru il-malamjut, jiġru in-line. Ġifieri kelb ieħor ivarja s-saqajna l-mod ta' kelma bejn 2 inches u affarijiet hekk skont il-breed tiegħu. Mentri dat-tip ta' klieb jimxu on one line, ġifieri fejn tmur din is-sieq ħa taqbadhom kważi kollha jkunu in-line. Ma jkunux wiesam wara waqt li jkun qiegħed miexi jew jiġri ma kważi jsommu l-istess line u dejjem taraħ qiegħed jitrotja. Diffiċli biex taraħ qiegħed jiġbed bil-bit jagħmluha dak il-ħin meta jkun ħajaqbad u ħajtlaq u għandu ħafna weight fuq wara jew inkella qiegħed biex jilab. Però huwa a good trotter. Importanti ħafna fil-skill tagħhom li meta jkun qiegħed jimxi għandu ir-reach l-qoddim u r-reach lura. Tifhem u mbagħad ħajnalqu u jiġu ma' xulxin. Meta ħadd kejjel ikunu fil-miftuħ kemm ħatara l-qoddim, ġifieri jekk ħanaqbad ritratt ta' dan u jkun qiegħed fil-movement tiegħu, normalment ħanaqbad jekk taqbad bir-riga għandek fuq ritratt żgħir 2.5 cm minn idu sa jlid l-oħra u tara 2.5 cm minn saqajh għal saqajn ta' wara. Dak huwa a good construction. Il-kelb magħmul squarish. Ġifieri kemm għandek qoli kważi huwa fit-tul, però nistgħu ngħidu huwa qisu 9-10 u x'hekk mhux eżatt square, imma jkun jrid ikun kumpatt ħafna. Kif qegħdin taraw huwa għandu depth of chest huwa qoli ħafna, tinsix li dan ħajjimxi u ħajjagħmel tul mhux daqs il-ħaski ġifieri dak il-mijiet ta' mili, però jimxi fit-tul ukoll ġifieri jagħmlu ġranet għaddejjin u dawn tinsix li ħajkollhom heavyweight fuqhom meta qegħdin iġorru. Ta' min jgħid li mhuwiex kelb li ħajjinboħħ ħafna, però għalkemm ma jinboħħx jaħħawlja. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna fihom. Tinsix li meta inti qegħdin fin-Nordik dawn iridu jinstamaw mill-bogħod biex flok il-karozza qegħdin indoqqu l-ħorn hekk is-sit tagħhom ħajajtilhom jew kellha ħis jrid jinsama' ġej hemmhekk jinsamaw miżerjament il-bogħod anke minn 10 mili l-bogħod. Tinsama fit-tul ħafna. Però hija xi ħaġa li dawn ħajkunu grupp, ħajkollok għal mażjerjament xi 7 minn 5 l fuq żgur ġifieri, bejn 5 u 9 jkunu. Tifhem meta jkollu qegħdin jagħmlu dawn tal-isleġġ, ġifieri u dik lajta tagħhom titwassal fit-tul biex huma hemmhekk ikunu jafu li qegħdin jersqu lejn il-ħom tagħhom mhux hekk. Interessant immens, verament. Kelb majestus, inkredibbli. Ħaġa oħra li ndaħħalla ftakart fija. Il-klib kbar normalment ma tantx jgħixu, taru din jgħixu ħaġa tal-iskantament li l-iskim mal-amjut jgħixu bejn 12 u 15 years u speċjalment jgħixu fil-klima tagħna u mhux fin-Nordik.
Inkredibli, dik l-aħħar nota dwar l-Alaskan Malamute, verament kelb majestuż, verament sabiħ. Anka l-karattru ta' dan l-kelb li ġabilna rajna u negrazzi ħafna bl-isem tastal u verament ħadna iktar stampa ċara ta' kif ikun l-Alaskan Malamute. Grazzi ħafna li kontu magħna u minn hawnhekk issa se ngħaddu għas-sezzjoni li jmiss ibakarkom fil-Facebook page tagħna Madagascar Id-Dinja tal-Annimali. Nistgħu titlu hemmhekk taraw ritratti jkun hemm il-videos tas-sezzjonijiet kif ukoll inħeġġukom biex tagħmlulna like.